Kultant insewwet qalbi, nara talb li jitqassam, jekk titlob din jiġri xi ħaġa, jisna mat-talb hemm xi maġija. L-ispirtu tat-talba li għallimna Ġesù huwa totalment differenti. Għallimna biex lil-mulej waqt li qegħdin notolbuh ngħidu bħalma hu stess mbagħad qal fl-ort tal-Ġetsemani ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Fl-ebda mument ma ngħidulu ikun dak li rrid jien. Mhux dik it-talba li għallimna Ġesù. Mela ħudu paċenzja min qed iqassam dat-talb, donnu jekk tgħidha 7 darbiet jew tgħidha ma nafx kull meta inti se taqla l-grazzja żgur, dawn huma maġiji li joffendu it-talb nisrani. Għamlulna pjaċir eħilsuna minnhom dan it-talb u din il-mentalità. Imma Ġesù wkoll jikkonkludi din il-katekeżi fuq it-talb b'insistenza fuq vers importanti li għallimna. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U Ġesù jgħid jekk intom taħfru, Missierkom jaħfrilkom.